Bħarriħ fil-qluħ irridu naraw li l-enerġija taż-żgħażagħ tmexxi l quddiem fid-direzzjoni tajba lid-dgħajsa ta' pajjiżna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqa' ma' delegazzjoni tal-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ immexxija mill-President Chiara Vassallo. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista immexxi minnu jrid u qed jiftaħ il-bibien beraħ għaż-żgħażagħ. U għax jemmen fl-enerġija tagħhom għall-Partit Nazzjonalista iż-żgħażagħ mhumiex biss il-futur, iżda anke l-preżent. Minnaħa tagħha Chiara Vassallo faħret l-impenn tal-Partit Nazzjonalista f'settur li ż-żgħażagħ iqisu bħala sensittivi. Fost l-oħrajn semmet il-kwissjoni tal-emerġenza fil-klima li telat il-fuq fuq l-Aġenda Nazzjonali grazzi għal sehem id-Deputati Nazzjonalisti fil-Parlament. Dwar l-isfidi preżenti kawża tal-pandemija. Il-President tal-KNZ qalet li ż-żgħażagħ qed ibatu mill-inċertezza u l-ansjetà li din ġabet magħha. Dan anke meta l-Kunsill jinnota kif ħafna ż-żgħażagħ ma gawdewx mill-għajnuniet li l-Gvern ta' fl-aħħar xhur. Pereżempju, semmit l-għajnuna tal-Weight Supplement li qalet li l-maġġoranza taż-żgħażagħ gawdew minnu biss matul il-perjodu tas-sajf. Mbagħad minn ħaddimhom spiċċaj waqfilhom l-impjieg la darba l-Gvern ma baqax jgħinhom fil-ħlas tal-pagi taż-żgħażagħ impjegati. Il-KNZ u l-akbar organizzazzjoni taż-żgħażagħ fuq livell nazzjonali tant li jinkludi fih lil madwar 30 għaqda fosthom anke lill-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista. F'ħidmietu l-Kunsill jara li l-aqdiet membri jkollhom ir-riżorsi li jkollhom bżonn fil-ħidma tagħhom u anke fl-amministrazzjoni ta' kuljum. Matul il-laqa Bernard Grech kien akkumpanjat mill-kelliem tal-Oppożizzjoni Karl Guder, kif ukoll mill-Presidenti tal-MZPN u ta' Team Start Joseph Grech u Yves Borge Bonello rispettivament.